Kollox jinsab lesta l-wasla ta' tilqima ta' Pfizer-BioNTech f'pajjiżna u f'Mater Dei diġà hemm numru konsiderevoli ta' infermieri li applikaw ħalli jitlaqmu minn nhar il-Ħadd il-quddiem. Aħna l-isptar illum stess ftaħna l-applikazzjonijiet għan-nies li jixtiequ jieħdu t-tilqima. Il-vaċċin qed jagħti riżultati tajbin ħafna sa issa u mistenni jagħti protezzjoni effettiva lil min jieħdu, kif spjega il-virologu Chris Barbara meta kien mistieden fuq il-programm NetLive fuq Net Television. Minn studji li saru fl-ewwel fażi ta' dan it-trial fuq annimali sabu illi it-tilqima tagħtik ħafna iktar immunità qawwija minn infezzjoni naturali. Madankollu sa issa għadu mhux ċar kemm hu twil il-perjodu li jdum jipproteġik dan il-vaċċin. Dwar persuni li batu minn allerġiji, il-virologu spjega li huwa tajjeb li dawn il-persuni jieħdu parir minn it-tabib tagħhom qabel ma jieħdu t-tilqima. Madankollu serraħ ras kulħadd li l-benefiċċji tal-vaċċin huma akbar mis-side effects li jista' jkollu. Ma kif semmejna tajjeb, il-benefiċċju, l-investiment li aħna jitladna forsi dik id-daqsxejn denni, daqsxejn uġieħ, it-telqa, eċetera, huwa investiment tajjeb u se jkollok ħafna iktar benefiċċju mir-riskju ta' dak li se nsofru mis-side effect tat-tilqima. Fl-ewwel proċess tat-tilqim se jkunu mlaqma 5,000 persuna li l-biċċa l-kbira tagħhom se jkunu ħaddiema tas-saħħa. Chris Barbara tkellem ukoll dwar il-varjant tal-virus li qed jinfirex f'diversi pajjiżi Ewropej. Il-virus jinbidel dejjem jemma l-mutazzjonijiet kombat dejjem jieħu l-opportunità. Dak li hu l-aħjar u l-iktar li jista' jikkawża problemi, iktar it will survive. Qed tifhem? Ġridina tiġri f'kollox. U qal li l-virus inbidel b'mod li qed jinfirex aktar malajr minn kif kien sa ftit xhur ilu. Il-virologu qal ukoll li meta jkun hemm il-maġġoranza tal-persuni li jkunu tlaqmu nibdew naraw il-virus jitlef is-saħħa tiegħu. Fit-tieni fażi, jekk nilħqu 70% tal-popolazzjoni li tkun ħadet it-tilqima, hemmhekk ikollna l-herd immunity, jiġri aħna qed nipproteġu lil xi ħadd ieħor li ma jistax għal ċertu raġuni jieħu dik it-tilqima. Għax jekk il-virus jaqbes minn persuna għall-oħra, fuq min jaqbes il-virus isibu li għal xejn għax dan ikun protett. U qal li ftit aktar minn 50% ta' dawk li jitlaqmu ikunu protetti bl-ewwel doża, iżda bit-tieni doża 3 ġimgħat wara il-persentaġġ jitla' għal 95%. Chris Barbara appella biex kulħadd jagħmel sagrifiċċju ħalli nibqgħu nipproteġu lil xulxin. Allura dis-sena jekk jista' jkun tgħidlix illi għaliex dan huwa ħabib tiegħi u iva l-ġurnata ħanġibu, hemmhekk se nagħmlu riskju għalik u għal ħadd ieħor. Tinsewx illi inti tista' tagħti l-marda lil xi ħadd ieħor u ħadd ieħor jista' jtihha lilek. Daw in-numri kif jiżdiedu aħna mal-ewwel narġgħu inżidu l-ammont ta' mwiet, l-numru ta' każijiet u s-servizz tas-saħħa nagħmlu iktar strain. Kristina Majra għal Net News.